L-Oppożizzjoni Nazzjonalista hi favur il-prinċipju tal-konnettività bejn Malta u Għawdex, iżda trid li l-interess ta' Għawdex jiġi żgurat fl-aħjar interess tal-Ghawdxin, kif ukoll tas-sostenibbiltà ambjentali u tal-governanza tajba. Għaldaqstant l-Oppożizzjoni qed tressaq emendi għal mozzjoni tal-Gvern bejn Delija jispjega fil-Parlament li l-Oppożizzjoni trid li sakemm jitlesta il-proġett tal-mina jinstabu soluzzjonijiet sabiex id-diffikultajiet tal-konnettività jonqsu b'mod kemm jista' jkun immedjat. Meta naħsbu dwar il-kummerċ, l-edukazzjoni, meta naħsbu dwar is-settur tas-saħħa, illi minkejja dak kollu l-intqal is-settur tas-saħħa f'Għawdex bata bil-kbir, dawn il-miżuri immedjati illi semmejna naħseb illi l-Maltini ma speċjalment l-Ghawdxin mhux talli għandhom bżonnhom talli għandna obbligu illi rrodduhomlhom kemm jista' jkun malajr. Fl-emendi tagħha l-Oppożizzjoni qed teżiġi li l-Gvern jippubblika minnu fih l-istudji kollha li diġà tlestew, li jkompli għaddej bl-istudji meħtieġa fil-waqt li minnu fih jippubblika dawn l-istess studji la darba jitlestew. L-Oppożizzjoni qed teżiġi wkoll li jiżgura li jsiru l-istudji kollha meħtieġa bħal Environmental Impact Assessment u l-Strategic Environment Assessment, kif ukoll studju dwar possibilità ta' użu tat trasport tal-massa. U dan kollu b'rispett lejn il-ġid komuni u l-interess tal-pajjiż. L-Oppożizzjoni qed teżiġi wkoll li jseħħ proċess serju ta' konsultazzjoni pubblika qabel ma tittieħed id-deċiżjoni finali.